Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar 7 bidliet leġislattivi ewlenin li l-Gvern se jressa quddiem il-Parlament fl-ewwel ftit xhur tiegħu wara r-rebħa storika tal-Partit Laburista fit-30 ta' Mejju li għadda. Dr. Abela qal li fl-ewwel mitjum ta' din il-leġislatura se tingħata spinta sewwa lil programm ta' ħidma tal-Gvern skont il-manifest Int Malta u qal dan f'diskors fil-Parlament l-4 nofsinhar b'reazzjoni għad-diskors tal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono fil-bidu tal-15 il-leġislatura. Hawnhekk il-Prim Ministru qal li waħda mill-ewwel riformi dik li jiġi estis il-qafas tal-IVF biex aktar koppji ikollhom iżjed opportunitajiet biex isiru ġenituri. Illi l-avvanzi fix-xjenza u t-teknoloġija jippermettulna li nerġgħu nwessu għal darb'oħra il-proċeduri tal-IVF u jidħlu numru iżjed sostanzjali ta' kundizzjonijiet ġenetiċi li waslu għal mart rari ta' tbatija u terminazzjoni tal-ħajja fit-trabi, allura issa li nistgħu wessaw dak il-proċeduri ta' l-IVF u qed nitkellmu dwar mart li m'hawnx kura għalih ukoll dik se tkun waħda mill-ewwel riformi illi se nkunu qegħdin inresqu il-qudiem f'din il-leġislatura. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll li l-Gvern se jressa r-riforma fl-appelli tal-ippjanar li se introduċi il-prinċipju li ma jkun jista' jsir ebda xogħol waqt li l-appell ikun għadu pendenti. Imma li parallelment ma li xogħlijiet ikunu sospiżi wkoll ikollok time frame li jkun wieħed definit li fih il-partijiet kollha kemm l-objectors kif ukoll l-applikant ikollu deċiżjoni f'dak iż-żmien illi se jkun qiegħed joħroġ mill-liġi. Bidla oħra se tkun marbuta mal-protezzjoni tal-parks u l-ġonna pubbliċi li saru fl-aħħar snin għalli se jsiru elementi legali meħtieġa biex dawn l-ispazji jiġu mħarsa minn kull żvilupp fil-futur. Ħabbar ukoll li se jitlu fis-seħħ lat dwar l-awtonomija personali u lat dwar il-protezzjoni ta' adulti vulnerabbli. Flimkien ma' dawn il-miżuri, il-Gvern qed ressa emendi kostituzzjonali biex persuna ma tiġix diskriminata minħabba id-diżabilità tagħha. Fost ir-riformi l-oħrajn il-Prim Ministru semma li ġdida biex jissaħħaħ il-qafas legali tal-qdiet volontarji għall il-bidliet huma maħsubin biex inaqsu l-burokrazija u joffru aktar appoġġ lill organizzazzjonijiet volontarji skont il-ħtiġijiet tagħhom. Dr. Abela ħabbar ukoll wara konsultazzjoni estensiva se titressa l-liġi meħtieġa biex titwaqqaf l-ewwel Kummissjoni Nazzjonali għad-drittijiet tal-bniedem u l-ugwaljanza u spjega kif il-programm tal-Gvern u mibni fuq il-Viżjoni Malta 2050 u l-Manifest Elettorali Int Malta li wkoll tfassal wara konsultazzjoni wiesa ma' kulħadd biex għall-ewwel darba partit politiku mar quddiem il-poplu b'miri ċari u bi pjan li fih 25 mira speċifika li tejbu l-kwalità tal-ħajja b'25%. Il-Prim Ministru semma kif f'Ottubru li ġej se jiġi ppreżentat l-ewwel budget ta' din il-leġislatura kompletament differenti minn dawk li qed jesperjenzaw pajjiżi oħrajn madwarna. Budget ta' tbatija, dak se jkollna madwar l-Ewropa u hawn Malta se jkun budget ta' investiment fil-poplu u fin-negozji tagħna. Budget li se jibda il-kisba tal-prosperità ġdida ta' ġensna. Sur President, f'Ottubru l-familji u n-negozji Awċin u Maltin se jarfu is-saħħa ta' Malta aqwa, l-aktar magna ekonomika b'saħħitha fl-Ewropa. Fit-tmiem id-diskors tiegħu il-Prim Ministru appella għall-għaqda u għall-ħidma biex il-pajjiż ikompli jibni fuq is-suċċessi li nkisbu fl-aħħar snin. Proġett li wettquh bħala poplu wieħed, ban wieħed u tama waħda. Għax aħna l-koll aħwa Awċin u Maltin li rridu l-aqwa lina u għal uliedna. Il-bajda u l-ħamra li tkompli tikwidana fi spirtu taqda nazzjonali, Malta aqwa tal-lum, flimkien nagħmluha Malta aħjar ta' għada. Grazzi, President.